F'temp ta' 4 xhur biss, dan il-gvern neħħa l-preskrizzjoni, daħal il-liġi tal-whistleblowers u ħadem favur il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi li ma liġi se tkun għaddiet sal-aħħar ta' din is-sena. Dan sostniħ il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet qabel il-liġi tal-whistleblowers għaddiet għat-tielet qari tagħha fil-Parlament. Wara 4 xhur dan il-gvern deliverja fuq pledge ieħor kruċjali tiegħu cornerstone oħra fir-rigward tal-ġlieda kontra il-korruzzjoni. Nazzarda ngħid li f'4 xhur sar daqskemm saru fis-snin sħaħ taħt amministrazzjoni preċedenti meta kien jinstema' ħafna kliem dwar fost oħrajn il-Whistleblowers Act u fil-verità qatt ma wasal. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, spjega l-Prim Ministru Muscat, se tkun qed tiddaħħal aktar tard din is-sena. Dan anke sabiex jippermetti lil Partit Nazzjonalista jindirizza l-problemi finanzjarji tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-Whistleblower Act mhux talli se twassal għal bidliet sinifikanti fil-kultura Maltija talli se żżid it-trasparenza u tagħmel lil Malta konformi mar-regoli Ewropej. Ta' min jgħid li l-liġi mresqa mill-gvern hija differenti ħafna minn dik li kienet proposta taħt gvern preċedenti. Fost oħrajn il-whistleblowing jista' jsir kemm fuq affarijiet li ġraw fil-passat kif ukoll fuq dawk li se jiġru fil-futur. M'hemm ebda limitu ta' kemm wieħed jista' jmur lura fil-passat. L-inċentivi għal whistleblower huma varji u jistgħu jwasslu saħansitra biex l-Avukat Ġenerali jordna li l-whistleblower jiġi estradit u jingħata identità ġdida. Dan minn barra ċertifikat ta' immunità. Dipartimenti governattivi, kumpaniji privati jew organizzazzjonijiet mhux governattivi kbar li jiġbru kwantitajiet kbar ta' flus għandu jkollhom unit li wieħed jista' jmur għandu u jiżvela informazzjoni dwar ksur ta' liġi. Dawn il-units ikollhom uffiċjali inkarigati dwar il-whistleblowing. Permezz ta' din il-liġi qal il-Prim Ministru wieħed jista' jiskopri kemm xi ħaġa dwar l-amministrazzjoni preċedenti u anke amministrazzjonijiet ta' qabel. Jistgħu jiġu żvelati wkoll dettalji fejn jidħlu każijiet ta' qtil. Permezz tal-Whistleblowers Act se jkun imnaqqas il-bżonn ta' maħfra preżidenzjali, iżda kif spjega l-Prim Ministru din xorta se tibqa' teżisti.